Claudio Perossa ta' 57 sena residenti San Pawl il-Bahar inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li korrompa tfal taħt l-età bliżar waħda ta' 6 snin u li masturba fil-pubbliku. Il-każ ġara l-erba fil-bajja dawret it-Tunnara limiti tal-Mellieħa fejn kien hemm diversi nies jomu bit-tfal magħhom. L-Ispettur John Spiteri qal li waqt li l-akkużat Taljan kien qiegħed jom fil-baħar kien ta' spiss iniżżel il-malja tiegħu u nqabad jagħmel xi ġest li jimmasturba f'post pubbliku. 3 ijiem wara reġa' mar fl-inħawi tal-istess bajja u reġa' ġie nnotat jimmasturba fil-bajja. Huwa wieġeb mhux ħati. Il-prosekuzzjoni qalet li mhux l-ewwel darba li r-raġel instab ħati fl-Italja fuq abbuż ta' minorenni. Abdullani Abderrahman li bjan ta' 18 sena li bħalissa diġà qed jiskonta sentenza ta' priġunerija fil-ħabs ta' żgħażagħ intbagħat sentejn ħabs wara li nstab ħati li seraq 13 il-mobile b'valur ta' 8,000 euro u tressaq il-qorti u ammetta l-akkużi miġġuba kontrih. Bl-Ispettur Xomponi qal li l-akkużat ikkoopera mal-Pulizija u rid jirranġa għall-iżbalji li jagħmel. Mill-investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali irriżulta li żewġ persuni dak il-ħin deru jisgassaw il-bib ta' barra tal-istabbiliment u daħlu ġewwa. Malli sabu ruħhom fil-ħanut, iż-żewġ persuni serqu ammont ta' mobiles minn fuq l-ixkafif. Il-qorti reġgħet ordnat sabiex Joe Micallejja ta' 34 sena jinżamm arrestat u qed jiġi akkużat li allegatament xtara u prova jdaħħal splussiv f'Malta u b'falsifikar ta' firem. Fil-qorti kien instema li allegatament Joe Micallejja prova jixtri l-velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv ta' tip C4. Il-Pulizija qed tinvestiga min kien fil-mira ta' Joe Micallejja. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit.